Kienet Rozjan Kutajjar innifisha illi semmiet il-ħniżrijiet illi kulħadd kienet jagħmel u li kienet se titħanżer ukoll palma effettivament għamlet f'ammissjoni tagħha stess f'konsulenza mal-ITS. Iżda dwar dan kollu skiet totali mill-Prim Ministru. Inizjalment Roberta Bela ter illi ma kien sejħu ebda pass fil-konfront ta' Rozjan Kutajjar għaliex skontu kienet diġà ħalset prezz politiku. U minflok qabes għal seħbitu tal-istess distrett għal aktar minn darba. Sissa għadu mhux magħruf bi preċiż għalfejn Rozjan Kutajjar saret ilha pressjoni sabiex titlaq. Għalkemm fuq il-midja soċjali hija esprimiet il-fatt li staqsiet x'inbidel iżda tweġiba baqgħet ma ngħatax. Net News staqsa lis-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajd dwar dan kollu iżda insistiet li ħadd m'għamlilha pressjoni u tat l-impressjoni li għaliha Kutajjar se titbaqgħet. Onorevoli, abbażi ta' xiex għamiltu pressjoni lill-Onorevoli Kutajjar biex titlaq. Jiena m'għamilt l-ebda pressjoni lill-Onorevoli Kutajjar biex titlaq. Ġifieri li kien għalik se tbaqgħet hemm? Deċiżjoni saret minn l-Onorevoli Kutajjar u m'għandix xejn xinżid Immi fuq dan. qalet illi staqsiet x'inbidel u tweġiba ma ngħatax. M'għandix xejn xinżid fuq dan. Ġifieri għalik se tbaqgħet hemm? M'għandix xejn xinżid. Thank you. Għalaqstant mhux magħruf jekk Kutajjar ġiet sforzata twarrab għax kixfet illi xi ħadd fil-kamp laburista kien qed jitħanżer bi flus il-poplu. Li huwa ċertu illi Roberta Bela għal darb'oħra ma wriex ir-rettezza li hemm bżonn f'mument fejn il-poplu qed isejjaħ għall-bidla fl-attitudni. Għalkemm stqarr illi dan il-pass meħud minn Rozjan Kutajjar qiegħed jolli l-istandards. Deċiżjoni li ttieħdet illum turi u tella l-istandards tal-integrità li huma mistennija fil-ħajja pubblika tarġoħra l-fuq. Bost esperti qed jisqu li tal-isqarrija hija surreali meta fl-istess waqt membri tal-kabinett preżenti inkluż il-Prim Ministru nnifsu kienu l-istess membri li fost oħrajn baxxew rashom għat trasferiment skandalus ta' 3 sptarijiet bejn Vitals u Stewart. Bil-poplu għadu qed jistenna li jieħu lura il-miljuni kbar tal-euro il marru f'dil il l-qorti stess iddikjaratu bħala null.